id-dritt li kollok saqaf fuq rasek, id-dritt illi tittama illi tista' trabbi familja ġewwa darek, huwa dritt illi kapaċi niggarantixxu u mhux pjaċir jew rigal li jagħżel litek il-gvern. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li ffoka d-diskors tiegħu f'San Ġwan fuq il-problemi soċjali li sfortunatament qed jiddominaw lil pajjiżna u lil familji Maltin u Għawċin. Problemi li mhux talli se jissolvew iżda se jkomplu jikbru għaliex il-gvern deċiż li jkompli jkabbar l-ekonomija biss billi jkabbar il-popolazzjoni. Hija problema akuta li ħadd kompli tikber bil-politika illi għażel dan il-gvern. Mhix xi ħaġa li ġirat kombinazzjoni, mhix xi ħaġa koinċidentali, imma hija xi ħaġa li effettivament il-gvern iddeċida bil-politika tiegħu li għamel u qed ikompli jarraqa bil-politika illi qed jibqa' jippersisti. Flok jikkrea opportunitajiet għalina, flok ikabbar l-ekonomija b'setturi ġodda, jażel li jibqa' jimporta biss barranin ġewwa pajjiżna biex iżid il-konsum. Adrian Delija fakkar kif il-Partit Nazzjonalista diġà ta' garanzija li kull Malti u Għawċi kollu saqaf fuq rasu, għal kontrarju tal-gvern li qed jagħti garanzija li aktar nies se jispiċċaw fi problemi soċjali. Iż-żgħażagħ tagħna issa fehmu li jgħixu. Fl-istess waqt il-gvern li jrid ikabbar il-popolazzjoni ma ħasibx għal problemi li dan kollu jġib miegħu. Fost oħrajn ma ħasibx għas-settur tal-edukazzjoni li jinsab mingħajr għalliema u klassijiet biżżejjed. In-nies mhumiex qed isibu fejn jixtru, iż-żgħażagħ mhumiex qed isibu fejn jikru u l-istudenti tagħna iridu imorru l-iskola fil-containers. Daku il-pjan ta' Joseph Muscat. Adrian Delija qal li dan joħroġ biċ-ċar mill-ammont ta' persuni u familji li qed jaffiċinawh u jitolbuh l-għajnuna. Dak li qed ngħidu li dan huwa gvern mingħajr ruħ soċjali maħniex qed ngħiduh inarja, imma x'qed jgħidulna in-nies kuljum, il-familji kuljum u kuljum problemi ġodda ta' min m'għandux biex jasal sal-aħħar tax-xahar. U l-Partit Nazzjonalista jiggarantixxi illi min sejjer tajjeb jista' imur aħjar. Imma min mhux sejjer tajjeb. Imma min sejjer ħażin. Imma min m'għandu ebda tama illi mqarjara illi jekk mhux illum, jekk mhux għada, jekk mhux dalwaqt, xi darba jista' jasal biex jimxi l-qudiem. Sadattant l-oppożizzjoni fl-aħħar jiem ħarġet proposti kemm għall-akkomodazzjoni soċjali u l-akkomodazzjoni in ġenerali kif ukoll dwar l-edukazzjoni, l-ambjent, is-saħħa u setturi importanti oħra.